L-ewwel tafrar jimmarka l-bidu tal-konsultazzjonijiet dwar jekk it-tfal fl-iskejjel tal-istat għandhomx ikollhom uniformi formali jew treksut tal-iskola komda u sportiva. Bejn l-ewwel u t-tminja tafrar, din il-konsultazzjoni se tiffoka fuq l-istudenti tal-iskejjel medji u sekondarji li se jkunu jistgħu jivvutaw online għall-preferenza tagħhom. Wara dan, il-konsultazzjoni tal-Ministeru tal-Edukazzjoni se tissokta fost il-ġenituri u l-edukaturi fl-istess kejjel biex titfassal it-triq il-qudiem dwar l-ilbis ta' tfal fl-iskejjel. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo spjega li jekk tintażel it-triq ta' treksut komda u sportiva din tiddaħħal b'mod gradwali fl-aqwa interess tal-istudenti u l-ġenituri. Ma rridux indaħlu l-ġenituri fi spejja żejda, allura l-ewwel jużaw il-ġdid jekk jaslu li jmorru għal traksut komda u sportiva, tibda għal dawk li se jbidlu l-iskola tagħhom mis-sena skolastika l-ġdida, Settembru Ottubru li ġej, għal dawk li diġà għandhom l-uniformi, il-bidla jagħmluha s-sena ta' wara. Il-Ministru Evarist Bartolo spjega li tul is-snin irċiva ħafna kummenti, inkluż mit-tfal, għall-uniformi iżjed komda u prattika. Għal daqstant spjega li l-konsultazzjoni twieldet bil-ħsib li t-tfal iħossuhom iktar komdi u tenna li l-ilbis m'għandux impatt fuq il-kwalità tal-edukazzjoni. S'intendi importanti li jilbsu pulit, li jilbsu sew, li jilbsu nadif, imma l-edukazzjoni ċertament ma tiddependix mill-kwalità ta' uniformi li jilbsu. Hawn pajjiżi sħaħ li la għandhom blazer u qalzit jew dublet u laqas għandhom tracksuit imma li jmorru fil-ħajja normali tagħhom u għandhom sistema edukattiva tajba wkoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.